220 kowċ qed jgħallmu 36 dixxiplina sportiva lil madwar 6,000 parteċipant li din is-sena għażlu li jkunu attivi fiżikament permezz ta' programm sajfi ta' SportMalta Summer on the Move. Fost l-isport li qed jiġi prattikat hemm il-futbol, il-ġinnastika, l-arti marzjali u l-għawm. Il-Kap Eżekuttiv ta' SportMalta Cutajar spjega kif il-programm mhuwiex biss tat-tfal għaliex hemm ukoll attivitajiet għall-adulti li filwaqt li jakkumpanjaw lil uliedhom jistgħu jieħdu sehem f'attivitajiet bħal-yoga u l-pilates. Tantu hekk li l-età tal-parteċipanti tvarja minn 4 snin sa 88 sena. Kemm f'ċirkostanzi partikolari rajna li l-ewwel ikollna s-sigurtà tat-tfal, żgħażagħ u anzjani li jieħdu sehem fil-programmi tagħna u dan għamilnieh barra minn hekk coaches kwalifikati, coaches ta' livell li rnexxielna nilqu tagħna dak li nżidu l-attività fiżika fost il-popolazzjoni Maltija. Waqt żjara fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Kriftin Grima saħaq li l-ħidma ta' SportMalta qed tkompli tixpruna soċjetà Maltija aktar attiva fl-isport. Irrid ngħid illi fost dawn l-eluf ta' parteċipanti kellek nies li għandhom età tenera ta' 3-4 snin kif ukoll kollek anzjani ta' 88 sena. U allura jikkonferma kemm ix-xogħol u l-ħidma ta' SportMalta tagħmel differenza fil-familji Maltin u għawċin kollha. Hawnhekk ġie spjegat kif il-firxa wiesa ta' ċentri madwar Malta u Għawdex tat l-opportunità lill aktar nies biex jieħdu sehem f'dawn il-programmi bi prezzijiet affordabbli.